podcast b'differenza, in-numru 11. Għaliex? Illum il-ġimgħa. Mela mhux nhar l-erba', però nhar l-erba' kien hemm partiti tajbin importanti u ma stax niddiskuti partiti speċjalment li ma kienx hemm stazzjonijiet tat-television jiddiskutuhom għax jagħmluhom fil-weekends, għala stajt nisraq nirkeb naqra jiena biex nistema' qabilhom. Però fil-fatt illum mistednin għall-podcast għandi tnejn. Għandna lil Alfred Attard li huwa opinjonista fuq il-One Television fil-programm L-Argument li kien ex-coach u anke bagħat li wieħed Mario Għaxa u qal li kien ex-player ta' Maħal Balzan. Ma nafx taqreb lik Malta, ma kien jirab Maħal Balzan. U għandi wkoll il-Konrad Sultana li rebaħ lik, ex-player u opinjonista fil-programm Replay fuq Net Television. Inti rbaħt il-lik mal-ħibs, u xejn? Il-lik li nħossu li rbaħtu jienija tal-ħibs, għax meta kont iżgħar kont mal-ħamrum f'dak iż-żmien ta' late 80s, kont għandi żgħir u kont nilgħab ftit ħafna. Ma nħoss li għamilx kontribut. Għallik u jekk ixħat jgħidli kemm il-darba rbaħtilek ngħidlu darba mal-ħibs. Jekk isemmi it-trofi tal-ħamrum ngħidlek kif għax kont skur jgħid f'kull round, għavoli kont għandi żgħir imma. Però tnejn intom imċabsin ma' Zabbar. Inti Zabbari. Jiena mhux imċab. U bdejt. Miżbuħ. Kont coach ma' Zabbar, niftakar. Għamilt 4 staġuni u nofs anzi jiena ma' Zabbar. Jiena għamilt ħafna jiena ħanejdlek. Kont naħseb li Zabbari. Fil-fatt jiena ġejt moti anke ġeħħal Balzan ukoll. Għandi unur li m'għandux jaqsam mal-futbol imma rikonoxximent li għamilt lejn il-pajjiż jiena għalija meta nidħol fil-Kamra tas-Sodda tiegħi u nara dak iċ-ċertifikat għadu qiegħed hemm mal-ċertifikati l-oħra. Inħossni proud għandi unur li tajt, insomma, ħadd ħafna iktar milli tajt, Bus, ġifieri ħankun onest għaliex l-esperjenzi tal-im li tal-limt, illum għandi familji ħbib kbar tiegħi mhux biss fl-amministrazzjoni għalkemm hija ġdida wkoll, bqgħu jistidnuni. L-istaġun li għadda anke mort għamilt speech lit-team, ġifieri nħossni viċin il-klab ta' Zabbar, nħossu viċin. Zabbar dis-sena speċi anke sar oħra. Zabbar. Mhuwiex Jien ukoll għax imbarra. Zabbar huwa ambjent. Labt magħhom u l-aħħar darba labt magħhom. Tant kollha grupp ta' players close li għadna sal-lum nitaqgħu ġinkunu Veru. Li nintaqgħu nagħmlu. Zabbar hemm ambjent, Zabbar l-ambjent kalċistiku huwa ta' min jesperjenzaha ġifieri. Huwa l-ikbar raħal li kien hawn mal popolazzjoni mal-lum l-ewwel il-festa. Sampa għall-baħar. Sfortunatament Zabbar l-ewwel il-festi u mbagħad il-futbol. Festa naħseb. L-ewwel il-festa, il-festi, ħanejdu l-ewwel il-festa. Ħadd għandu festi, ħamru m'għandhomx. Imma jagħtu kas ħafna l-festa u jagħtu kas ħafna l-futbol. Bir-rispett kollu lejn kulħadd. Kif jagħmlu l-festa ta' Zabbar ma jagħmel ħadd. Mhux il-marċ qed ngħidha filgħodu, il-festa. Għalkemm il-marċ ta' filgħodu qabeż l-aqwa marċ ta' filgħodu. Ma rajtu taħażab tal-ħamru mort. Jidher li in-nies li kien hemm dis-sena inkredibbli. Jidher li qed nitkellmu fuq il-festi, imma jidher li anka bħala ġrana jibdew xi 12 ġurnata qabel u l-unika waħda li naħseb 12 xahar qabel jibdew tispiċċa waħda jibdew. Imma il-programm ikun xi 12 ġurnata qabel jekk min isser żwal. Imma il-fanatiċiżmu hemm qiegħed mhux fuq il-futbol iktar. Mela wara l-festi issa nitkellmu ftit fuq il-futbol. Il-tqajna fl-imkien għax hemmhekk imbastidinkom u deċidejna li nitkellmu dwar kważi mhux l-ewwel round, l-ewwel 11 partita ħanejdu hekk li tagħmel differenza jidhru issa li għandna 4 ġewwa. Mhux hekk. Li huma il-Valletta, Florjana, Bikirkara u Slima. Valletta, Florjana, Ħamrun Slima, skużani. U l-ħamsa tisfel, l-aħħar ħamsa qegħdin hemm ukoll lesti. Però dal-weekend għada u l-ħadd hemm id-differenza. Din id-darba fil-fatt
il-mikrofons tajtom lilkom, jien għandi wieħed hawnhekk tas-soltu mhux il-kbir. Għax nixtieq li intom żewġ ġurnalisti, żewġ opinjonisti iktar minn ġurnalisti li jilkom issegwu l-logħba tal-futbol għal ħafna snin u issa anke l-logħba tal-MPL, il-kampjonat kif inbidel. Tafu iżjed minn nies ta' qabel le, immissiwa. Allura ħalli lilkom, ħanibda bik, għax naf li inti dejjem tiftaħar, naqra li tqajt miegħek fil-ground u għandek biex, li għad tistudjah il-kampjonat kifnu, u ngħid li hawn ħafna nies Konrad għadhom għas jafu kifinu eżatt fit-triq. Mhux il-ġurnalist, min irid minnkom. Ħanejdlek, is-sena l-oħra bdejna l-istaġun, jiena mhux ħadd kont kontri, ma ġobniex il-format. Pero issa dik mietet, il-klab Semijiet. so. Pero ma nistax ngħid li issa sar joġobni, xorta ngħidlek. Li kelli xu jien. Ma nis ġibet iżjed. Jidher. Neħħel belt mill-equation u naraw. Neħħel belt Ma kassar oħra. U le sar ma ġibitx iżjed ta'. Le, skont il-da. Ismani, jien ili 16 sena fuq replay. Kull sena nara n-nis nizlin, pero l-istatistiċi jgħidu li n-nis qed jiżdiedu. Tista' tifhemha di? Kieku għamlu 16 sena kemm ili fuq replay jiżdiedu, kieku l-grantu tkun minn lillum. Jiżdiedu ftit kull sena, ġifieri. Imma ja ma nidħlux hemm. Però Fejn ma tagħmel xejn. le ma ġie nitkellem miegħu. Kif qedlek jien issa il-klabs iddeċidew jekk tmur dal-aħħar 15-20 sena, taf kemm darba bidel il-format. U dejjem provaw jgħidu li dal-format li tajjeb. Li darba għallu nagħmlu format. Li għandek id-diskussjoni. Ħan nizvolġi l-argument. Jena l-fat li s-sena l-oħra jek tuġbor il-punti kollha kellu ikun champion team u ma kienx. Dik ġa. Sena l-oħra jek tuġbor il-punti kollha. Il-Furjan kellu ikunu. Però l-format u hekk issa il-Ħamrun użawh u streċjawh bl-iktar mod possibbli u speċjaw champions huma. Għax daw tinsiex. U fil-Conference League. Is-sena l-oħra fl-ewwel fażi il-Ħamrun l-aħħar logħba tal-aħħar logħba qabel il-Final Four. Bonella mill-miraklu fin-94th minute ma marsax lok, għax kien jisru marsax lok top 6. Tiftakar ġibler waħdu mal-lasti, reġġi għandu xut. Kien jisru marsax lok. Però ejja nħallu dik. Issa, ħajġri minn issa l-qudiem, ma ninsawx li jaf ikonna 3-4-2 deciders issa, playoffs, issa match ħanejdu żewġ timijiet ġew indaqs imorru għal goal difference. Jekk ġew punt indaqs, irridu jilagħbu logħba ekstra. Ovvjament, dal-kampjonat li qed joħloq iktar finals within the league. So ejja ngħidu. Imma dik l-idea ta'. Le, dak biex tiġbed iżjed nies l-idea kienet m'għandix problema biha. Ħanaqbel ħarira ma' żewġ kelmiet li qed inti xaqqa sentenza, dik l-idea li toħloq eċitament. Immaġinaw, nar għada u l-ħadd u tnejn għandna l-lobiet sewa u hija biss il-11 il-logħba tal-kampjonat. Naqblu 11 il-ġurnata. Timmaġinaw li ħatmorru fih. Ma tinqata top 6 u ma timxiex. Issa, għalhekk. Minħabba. Mhux bil-forsi ikun hemm decider. Tini ċans, ejwa, issa ngħidlek, issa nfehmek. Issa ngħid. Anka l-nitgħallem jien, tax, nitgerfex. Mela, inti għandek interess f'din il-ġurnata, ġifieri, fil-11th match day. Għaliex kieku tkun lik normali dal-imbierek għanqodu dejjem kull darba nitkellmu fuq il-format, jien mhux se nitkellem fuq il-format. Tkellimt biżejjed l-istaġun li għadda. U naħseb illi ħadd ħarira raġun għax illum il-clubs taw importanza għal first round. Għax bdew jarmaw mill-bidu, mhux bħal-istaġun li għadda li ma tawx kasu, għaliex illum indunaw illi l-punti. Dak li konna jtien. Laqas il-klab stess ma kienu jafu l-format. Ejja, ma dik problema tagħhom. Ma dik problema tagħhom. Votaw għalih. Ma dik problema. Jirredikolani. Ejwa, ma ismawni. Ħankompli naqra. Għax dik hija problema tagħhom għal huma votaw għalih, kellhom id-dritt, kellhom id-dmir, mhux id-dritt, id-dmir. Bħalma kelli dmir jiena li rrid nipprova neduka in-nies biex infihem il-xismu u għamil żmien twil kif qal eżattament
John illi għamilt ħinijiet twal nistudja letteralment, ma nix nistħinejt, nistudja l-format għaliex hekk kien hemm bżonn li Għamilt teżi bil-polit. Għamilt teżi fuq u ma jiddispeċini xejn. Ħanejlek għalfejn ma jiddispeċini xejn għaliex illum il-ġurnata is-sagrifiċi li għamilt biex nipprova nfihem in-nies illi ma ridux jifmuh, mhux ma ridux jifmuh, illum qegħdin mhux biss jifmuh imma jagħtu raġun ukoll. Ma kienx faċli. Le. Jien is-sena l-oħra onestament. Naqbel. L-ewwel parti tal-lig ma interessani xejn. Xejn. Għax kienu l-kbir kontra żgħar. Ma llum qed jinteressak illum? Le, it-tieni fażi s-sena l-oħra ma fallejtx waħda. Le ma llum qed jinteressak l-ewwel fażi? Ħafna. Għaliex? Inbidlu ma kattejn. Għax il-klabs qed jagħtu kasom. Ħalli nispiċċa bil-ċismu. Mela, aħna qegħdin ħajkun deħlina l-11th match day. Immaġinaw fil-11th match day fil-flik normali ta' żewġ round. ħajjilabu taf li per eżempju Birkirkara Hamrun, oraj, dik ħatkun xorta ħatkun interessanti, imma jinnaf, Hibernians Marsa Xlok. Din, waħda mill-iktar lobit interessanti. Daktar waħda ħansemmilek iktar. U Birkirkara Hamrun, għaliex? Għal-raġuni waħda. Florjana Slima, għaliex il-Florjana l-objektiv anka ta' Slima u anka tal-Hamrun. Għax ħajrabu ma' Birkirkara l-objektiv ta' Birkirkara u ma li jibqu mal-ewwel sitta. Mhux ovvja li inti tipprova ġib punti kemm tista' għal kemm l-istaġun li kollha ngħidu l-ewwel round ma jiswiex. Mela inti jekk tispiċċa l-ewwel f'dan ir-round jew it-tieni ma għandekx il-100% żgur ta' playoff fit-tieni round, issa qed nerġa' ngħid. Issa mhijiex kwistjoni nwarbuha li taqbel u ma taqbilx. X'inhu? X'inhu ma ngħidu. Mela allura inti l-ewwel round tittieħ importanza ħaġġib punti. Exactly. Mela inti l-ewwel round tittieħ importanza kemm tista'. Issa, ħalli nfihem naqra xi ħaġa importanti. Fil-ewwel round ma jispiċċax għada. L-ewwel round jispiċċa fis-16 logħba li huwa meta jispiċċa l-aħħar logħba tal-top 6 u tal-bottom 6. Jiġri l-apertura. Għaxhom da l-Arġentina jdu apertura u klawżura. L-apertura tispiċċa dikinhar. ħanati 0 points, għax ħafna. 0 points jispiċċa jibda fl-aħħar. Le, 0 points meta. It-tieni round. Meta nibdew fit-tieni phase. Meta tibda l-klawżura. Il-closure. Sewwa, importanti ħafna illi klawżura. L-Arġentina kif apertura klawżura. Vera, dik il-kelma. Ħanati naqra punt importanti ħafna ħalli dawk in-nies li jieħdu interess iktar fija, għax għandna sitwazzjoni li jista' jkun ikollna ħabibti Konrad qal li issa m'hemmx kif ġara l-istaġun li għadda fit-tieni round il-ħibs marru fil-bottom 6 u l-Ħamrun marru fil-top 6 għal raġuni li kellhom il-konfront dirett aħjar. Issa jekk ikun hemm żewġ timijiet bl-istess punti, ovvjament se jkun hemm decider. Però anke id-decider isir anke biex jiddetermina min se jmur fil-bottom 6 u fil-top 6. Anke minn ħajġi l-5 u 6. Anke minn ħajġi 12 u 11. Min jiġi biss. Min jiġi għal 11 u 12 u 1 u 2. Għal-pożizzjoni importanti. Eżatt. Le, mhux jekk għandek semmejt 11, 12 u 11. Imma importanti, żgur 12 hemm ir-relegazzjoni. Importanti ħafna anzi. But edna da kollu, għadni meċċejn, għax din importanti ħafna. Issa din hija ipotezi, imma tista' ssir. Mela, ejja ngħidu li Marsa Xlok titlef il-logħba kontra Hibernians. Mela, Marsa Xlok għandha 17 punt u Hibernians għandha 14. Mela. S'issa kwad qed jaħseb li Hibernians stess sekunda. Le. Hibernians jiġu 17 punt daqs Marsa Xlok. Fl-eventwalità li Birkirkara tirbaħ tiġi 19 punt, mela inti għandek is-6 u 7 post dejjem hekk Slima tirbaħ, is-6 u 7 post bi 17 punt. Hemmhekk hemm żewġ timijiet. Mela hemmhekk isir decider b'żewġ timijiet. Għal min ħajġi 6 u 7. Imma le. Tgħidu hekk jekk jirfu Birkirkara. Jekk jirfu Birkirkara, allura Hibernians u Marsa Xlok ikunu decider. Imma fl-eventwalità tirbaħ Marsa Xlok ħajlabu issa. Ħajlabu ma' ħibs. U jitilfu. U jiġu bi 17 punt indaqs. U Birkirkara taqbizhom ukoll. Mela allura huma jiġu oħra. Issa, tajjeb, dik all right, dik li qal Konrad. Fl-eventwalità li jsir l-istess li Hibernians il Marsa Xlok jiġu bi 17 punt. Imma Birkirkara tiġi draw u jiġu 3 bi 17 punt. Hemmhekk x'ħa jiġri. Hija vera hija importanti. Mela,
bejn dawk it-300 li ġew bi 17 punt, Jgħidu li ġrawt. jekk tista' tiġri. Hibbenjis Il-Hibs Birkirkara ma sax li Hibs bil-fors biex tiġi bi 17 punt ħadd terbaħ il-Marsa Xlok. U Birkirkara draw mal-Ħamrun, allura ġew bi 17 punt. Hemmhekk bejn tlieta irid isir kont. Bejnietom kif ġew. Kemm ġaħadu punti bejnietom f'daw il-11 Hemmhekk logħba. tirbaħ Hibs. Hemmhekk l-aqwa tiġi l-Hibs. Mela l-Hibs awtomatikament Salvi. 5th place. Aw, 5th place. 5th place. Umbat issir decider bej Bejn Marsa Xlok u Birkirkara. Ġifieri, jien qed nipprova infijem ħalli l-interess nuri illi f'din il-11th game, il-11th match, skużawni, kemm hija ta' importanza u għaliex ħansemmih ma tal-aħħar. Għaliex dan il-format qiegħed kif inhu. Issa som nara. Dinti wieġeb din. Issa hawnhekk qed nara. Jekk Ħamrun Tista' tiġi tirbaħ fl-ewwel post ukoll. il-Birkirkara. Tista' tiġi fl-ewwel post li tgħid. Peżi u Floriana titlef 22, u Valletta titlef. jiġu tlieta Jibqgħu 22. 22. Hemmhekk se jiġri. L-istess jiġi. L-istess. Imma inti hemmhekk trid tiddeċiedi l-ewwel tnejn. Minu l-ewwel wieħed u l-ewwel tnejn. Ġifier terġa' ssir il-lig ta' bejnietom. Bejt lieta. Bejt lieta. Xaħat jiġi l-ewwel? L-inqas wieħed All right, jaqa' hemmhekk bil-kontra. Għax din hija regola li ssir fl-MFA. Fl-MFA dejjem hekk issir. Jien niftakar u ħanejda għaliex jien niftakar darba bħal Balzan, kont coach ta' Balzan, ġejna l-ewwel fil-kampjonat u ma ħadniex promotion. Dan għaliex magħna kien hemm ir-Rabat l-ewwel bl-istess punti u San Ġwan l-istess punti. Ġara illi tiġi attwata din ir-regola l-istess għaliex għandek promotion mhux relegation, għandek promotion. Mela, isir illi Il-regola kif ġew jew jilagħbu. Le, il-punti li jkunu Jkunu nġabru bejniethom. bejniethom. Għalhekk il-punti huma importanti bus. Il-punti li tkaxkar miegħek matul il-kampjonat anke f'dan jistgħu jiswewk. Bus, assiw inno, qed tifhimni? Issa, mela f'dar każ li għattu intom hija ċara ta' ġifieri, it-300 tara minn ġab l-iktar punti l-inqas punti bejniethom. L-inqas wieħed ħajaqa. Jaqa jiġi t-tielet post. Jiġi t-tielet post. Dawk it-tnejn iridu titlab decider to determine min jiġi l-ewwel u t-tieni. Għaliex, bus, għaliex l-ewwel post jiswa ħafna. Garantilek post fil-final. Mhux biss, anke t-tieni post jgarantilek postak fil-final, imma kien tiġejt l-ewwel post u fit-tieni round terġa' tiġi l-ewwel post. Ribaħt il-lig. Ma jsir l-ebda decider, ma jsir l-ebda playoff. Furjana u kienu tkun viċin ħadd ħafna sara Kienu l-ewwel gowl round. viċin li jiskurjaw Jien ngħid il-Birkirkara. li Jina- huma kienu jxirqlhom joħduha. Mhux ma serqu xejn Ħamrun, ħaduh bil-dak tagħhom. Ma- Floriana kienet fidejhom. Minar la polemiċi. L-MPL din għadha sanaħ kienu fi stadju kważi esperimentali l-ewwel darba qed jorganizzaw il-lig. U ikolli ngħid li semmu mill-kritika u bidlu twikjaw naqra l-emmula u bidlu ċertu affarijiet. Ġat jisimgħu x'qed jgħidu n-nies u x'qed jgħidu n-nies fid-dinja tal-futbol. Nisimgħu jiena Rightly so. close ħafna mal-Anabela li Anabela huwa wieħed bniedem minnhom. li Għalhekk qed ngħidlek. jisma' ħafna. Eżatt. Però wara li għedda kollu il-futbol huwa logħba sempliċi. Ma għandikx għalfejn tagħmel teżi biex tiftijem kif ħajġillik. Nagħmel teżi. Ġifieri, il-futbol. Issa, inti jagħmel dak l-istudju fil-fond kollu biex fimtu. Iva, Għaw minn għadu qasfem l-offside ilu jeżisti Isma' 50 sena, 60 sena. U hija ma qed nasaġġeraw. biex Però- ngħid li interessajt ruħi ta' Però vera, Fred, ġifieri. tinsi Ma vera. li hemmhekk għadu hemm qasm fem kif jaħdem l-offside, aħseb wara kemm ħajifhem. Ma- U ma jiena fil-bidu ninsewx- kont nikkritika ħafna, kont ngħidilhom isma' il-lig ġie deċiż, għażlu dak. Għamlu press conference, għamlu program, uża social media, u fihem in-nies eżatt xis, u di mamluwiex, kienu għallu li ħanamlu f'jannar. Wasal jannar, u raġaw mamluwiex. Kont kellimtni fuq. U kien hemm jiena rajt 3 rappreżentanti ta' klabs karigi għoljin fuq program tal-sports, it-tlieta jiġġieldu x'ħaj jiġri minn issa l-qudiem f'nofs il-kamra, ma kienux jafu tlieta lum. Misma ħankellem. Min Bil-rispett jistorja, kollu, min imma toħra. nerġa' ngħidlek. Imma jiena Ma skużi, ta' daw votaw. Podcastu Le, ma isma'. Fred, daw votaw. Imma rrid ikollha, imma għalhekk appuntu. Ivvotaw, għasja Irrid għax ikollok- ivvotaw. imminti, Dak l-argument. imminti fid-dmir li għandek Ejt li punta. trid. Le, imminti fid-dmir. Le, jien nista' nkun qudiem Anke int. Le, fis-sens, le, ma. Ma mhux jiġifieri għax hemm xi Le. naħa. Jiena bdejt lek M'għandniex l-MPL kienu miftuħin għal kritika, suġġeriment u fej setgħu bidlu Mela, ħalli ngħid xi ħaġa importanti bus. Għax qed
kemm hemm lobbiet interessanti u semmejt żewġ lobbiet biss, ma ninsewx illi il-ħadd għal-ħadd għandek in-naxxar u ħal-tarxien iridu jirbħu. Mela tarxien mal-Mosta, ġifieri Mosta titterbaħ lil tarxien biex iżommhom hemm isfel. Għaliex tajjeb li ngħidu wkoll, ovvjament li kull. Mosta t-tieni parti humu donna jien. Importanti ħafna illi il-11 u 12 il-post jiġi evitat. Ovvjament, hija ċara daqs il-kristall, għaliex inti jekk tevita il-11 u 12 il-post, għal relegation biss ikollok ċans ta' playoff mbagħad. Għax ma tkunx waqajt awtomatikament, għaliex imma jekk fiż-żewġ fażijiet, ovvjament tiġi jew fil-11 jew fit-12, fiż-żewġ fażijiet, ovvjament taqa' awtomatikament. Interessanti ħafna din, u naħseb li hemm bżonn li matul il-kampjonat xin nibdew nesqu biex tinbidel, issa din raħan insibu t-top 6 u l-bottom 6. Min hemm xin niġu għat-tieni parti, naħseb ukoll li tisiru diskussjonijiet, podcast fuq programmi, intom fuq replay fuq l-argument. Sena n-nies insomma mhux jitkellmu fuq il-format. Għaliex ma jridu kun jifhmu. Għaliex jien nifhem in-nies. Ħalli qabel ma jgħid jien nifhem in-nies u għalhekk inti qed tgħid sew illi n-nies ma xed jitkellmu għaliex jiena inżomm ma' ċirkewwa. All right? Mela jien naf li ċirkewwa l-istaġun li għadda fil-Premier kienu hemm għamlu hekk, li kieku għamlu hekk kienu setgħu jagħmlu hekk, li kieku ma ġarax hekk mela issa naf. Allura kulħadd min jinteressah mit-tim tiegħu, issa esperjenza il-passat tal-istaġun li għadda u qed jippretendi li jew ma jsirx jew isir aħjar jew isir kif sar fin-naħa tal-Ħamrun. Insomma, jiena onestament ma nistax nimmaġina li tim jibdel 70% tat-tim tal-iskwadra u jkun qed jipprova jagħmel progress ta' il-coach irid jerġa' jibda mill-bidu sakemm ma tkunx bdiet il-coach. Imma ma jibdu l-coach ukoll. Ħamlu mhux hekk għamlu. Ġifieri. Il-bet mhux hekk għamlu. Le, imma l-bet għax kienu ġejjin il-Florjana. Florjana ma stax lok mhux il-belt ma bidlux il-coach, il-belt ma bidlux. Le, u bidlu players għax kienu ġejjin mill-challenge. Imma pereżempju ma stax lok ħadu kważi il-players kollha tal-Furjana. Jiena. Li għandhom ex-coach tal-Furjana. Għax anke għall-lob tal-Ewropa, ta' noqogħdu ngħidu għax iż-żmien ħażin għalina. Iż-żmien ħażin. Għajna ngħidu żmien ħażin. Imma mbagħad f'xahar tbiddel dak il-players kollha. X'ċans qed tieħu li tipprova tavvanza fil-kompetizzjoni. Jien nemmel ħajkun hemm bidliet għax ta'. Ikun hemm. Minn daw issa minn ma jiġix top 6. Min segwa Konrad fuq ħazzabar il-goalkeeper. Isma'. U kif hawnhekk kif indegwara dik bidla tattika għax il-gol għamel xi żewġ żbalji individwali u teknika aktar mill-ġdida. ma kienux ħabibih. Dak intajjeb. Anki li wara, l-sena l-oħra. Min segwa sibt il-min ġibta u inti li wilda? Mux kull. Xantuk nifsa. Għaxin ċert mibżar. Għalilla u mandu Jinettilku għallek għasħattu l-mikrofon. Mifimni, dak u għastabiħ ta' jina dejjem mint li il-ġurnalisti, l-opinjonisti jiddu jitkellmu dak li ju. Mux dak li jemmen l-istazzjon tagħhom, mux dak li jemmen il-bosta. Jien ngħid li jien għandi kredu. Kif għalli għal Bela nixtiequk tagħmilna l-podcast. Kundizzjoni li ma tindaħlu lix ngħid. Għax kont se ninsa, konna tippermetti li minuta għax il-bużu u intu għattu saru bidliet. Tinsewx, inti kont miegħi, ovvjament min qed rana fid-diretta. Meta tellajna l-polots tal-MPL fawissu kien qabel awissu ma niftakarx meta. Jiena għadda kien għadu ma bidix logħba waħda kienet, jiena għad fid-diretta għad sa Ottubru se jkun hemm żewġ clubs li se jkunu mweġġajn. Ottubru kien għadu ma bedix u żewġ coaches kienu diġà mibdulin għax inti semmejtu fuq il-players. Dik ir-raġuni biex nanċellaħħa mal-qawwa il-coach ta' Birkirkara u il-coach ta' Florjana. U il-coach Madoff. Il-coach tal-Florjana u il-coach tal-Gżira. Skużawni. Palissa, jiena kont qiegħed ngħid hekk għal raġuni biex tajt importanza ħafna illi dan l-istaġun l-ewwel round il-clubs taw kasu tant investew bil-kbir illi 6 clubs biss se jkunu kuntenti għall-ewwel 6 fil-bidu meta bdew jaraw illi se jkun hemm
il-biża li ma mhux ħajamluha, kont naf illi minn timijiet, kont naf, ħsibt, ma kontx naf, illi żewġ timijiet żgur mhux se jkunu kuntenti bir-riżultati u bil-pożizzjoni tagħhom u hekk ġara. Ġifieri dan hu għaliex il-klabs u nerġa' ngħidha bejn għax hemm l-għajnuna, bejn għax hemm is-saħħa, bejn għax hemm l-interess, bejn għax issa hemm il-ħamrun tilfu 11 il-logħba l-istaġun li għadda ħadu l-lejk, mela allura kulħadd qed jagħti importanza aktar mill-ewwel logħbiet. Li tinvesti bis-saħħa mhux bifos tkun investejt bil-aqal. Granted, proset. Eżatt. Jien tisemmejt Prova, twet tipprova. ma mhux bil-fos. Jisiru ħafna tal-aġla, jisiru ħafna taf inti kienu jisiru llum u kienu jisiru fil-passat, forsi fi żmien lejt kienu jisiru inqas. Il-risorsi kienu inqas kienu jqogħdu attenti ħafna. Għax ġoħroġhom li wieħed. Mela, jiena x'int semmejt l-agreement l-għandek mala. Jien l-istess agreement m'għandi ma' fuq replay. Jien l-aġenda tiegħi ma jiddettaħħel ħadd ngħid dak li rid jien u għandi friħen. Però nerfa' responsabilità ta' kull mali. Dażu. Dak, l-agreement l-għandi ma' Christian huwa dak. Jiena inti mexxi l-programm kif trid, jiena għandi l-opinjoni tiegħek x'in qiegħed biex nagħti l-opinjoni. Ma jfissirx li Evangelo, l-opinjoni tiegħek. Tista' tkun opinjoni tal-karawett, ma dik l-opinjoni. Mhux hekk għandek tagħmel. Issa, jekk jiena però s'issa f'16 sena qatt ma kelli nirtira koma, mhux kelma, koma. U l-ikbar ċertifikat li nagħmel xogħol sowu li t-timijiet kollha tal-prem kont jgħid li tidejjem kontrina. Dik hekk ġrali fajti u dejjem jgħajruni u offenduni, ma insomma. Jiena mbagħad taf x'innota għax ninnota tina. Pereżempju, kulħadd tieb, kulħadd investa, però jibqa' fatt li l-ewwel 6 kollha top 6 teams. F'Malta, 7, l-ewwel 7. Kollha rebħu lik xi darba Valletta, Floriana, Ħamrun, Slima, ma saxlok Bikara Hibs. L-oħrajn vera żdiedu, però kollha għadhom tal-qiegħ ngħidilhom jien, Gżira, Mosta, Sabbar, Naxxar ta' xi s-sena oħra. Darbtejn. Fiż-żewġ fażi jagħmluhom il-Mosta. Ma dis-sena inqataw lesti. Dawk li aħna konna ngħidulhom iż-żgħar qed jilagħbu tajjeb qed ituna pjaċir. Imma xorta għadhom maż-żgħar. Tifhem innu tom. Jiena fl-opinjoni tiegħi xorta li kelli id-deċiżjoni tiegħi li kbejt 8 u 4 rounds. Li l-logħbiet irridu jkunu kollha bejdaw. Però kif inhi llum dik l-opinjoni tiegħi. jiena insert tal-fetattat kien ħdejja fil-hospitality li organizzaw l-MPL int kont hemm ukoll. Mint qattar iktar il-logħba aħna qed naraw il-logħba nparlaw għax kien interessanti il-ewwel darba li kellimtu fuq futbol kien hemm Joseph Muscat li huwa chairman tal-kampjonat ġifieri. U jiena bdejt dak is-suġġeriment. sta nsemmuh dak quddiem. Lemma l-interessani kien għalli xi ħaġa għalli tafal fej l-Amerika l-sports tat-tim iġġeb saħħtu Joseph, ma tkunx naf li uffissat daqshekk fuq il-futbol jien u jaqra u għamel teżi fi żmien il-Covid fuq il-sports. Għax għallihom, mhux naf jien. Għax fil-logħbiet tagħhom id-dro ma jeżistix. Mhux naf, ma tmaddit li minn moħħi. Le, ma tafal fej għalli tkellem. Ma super ta' kull żmien. Laqwa boxers ta' kull żmien. Iva, dak individwali. Individwali għamlu suċċess. Anzi, pjuttost ma għamlu suċċess iktar mit-teams. Imma mbagħad għalli intkellimt għalina ma' Platini qed jitkellem hekk, jiġifieri mhux official, taħbib. U qal jien nixtieq li fl-Ewropa fil-logħba tal-futbol fid-dinja mondjali tispiċċa id-draw. Fejnetlu kif tispiċċa draw. Jekk jiġu xejn b'xejn tnejn bit-tnejn tlieta bit-tlieta whatever draw, jingħataw penalties. F'kull logħba ta' kampjonat qed nitkellmu. Min jirbaħ bil-penalties jieħu 2 punti mhux 3 imma. U min jitlef jieħu punt tal-liġi draw. Għax bekk inti ma tifqax tinsiex ikun hemm il-mentalità daw ftehmu, jaqblilhom mhux ftehmu biex ifott ajwa, għax jaqblilhom jiġu draw għax ibagħti dak u jgawdu huma 2. Hemmhekk ma tistax gawdi. U dan il-kampjonat jekk tinnota hija battalja kontra draw. Mi ara, kif kellim tista' ara
Battalja kontra draw. Eżempju, Kull l-beraħ pożizzjoni l-ula. tiswa. Beraħ l-ula. Fil-logħba belt Gżira. Gżira preferaw jilabu draw u ċerti ħajkunu bottom 6. Ġidi bil-kontra li jattajt inti, preferaw li jilabu għad-draw mill-li jiprofaw jihdu xaġa biex forsi jihdu ċans jiġu top 6. Biex ma jinżlux ma l-axħar tlieta. Mill-li jiprofaw jihdu ċans fl-axħar u jiprofaw jihdu 3 punti. Ma dik hija l-logħba tal-futbol, Konrad. Le, ma- Ġifieri ma- jirriskjaw hekk. Bellilek, Irriskjaw li jitilfu riskjajt. l-logħba ma għax Konċ beżgħu li jitilfu Le, Dik li jattajt. ma rriskjawx biex ma jitilfux il-logħba. Ġifiri, iktar, ħanajdu għek, iktar bezzatom li jiġu għaw, Issa. mill-li jihdu Mela, risku biex jiġu mela. għaw. Zbaljaw. Mela, Għaljej. mela ħanejdlek kemm ma jagħmilx. Il-punt Il-punt ma jreġix. Ma niswit fil-dan. Għalli li tiġi l-axħar tnej, Isma'. titfafna pressure fuq. Ismawni, imma il-punt ma jreġix għal raġuni nifmek u fimtu l-punt ta' ġifieri. Imma mhux qed ngħid le xara, fimtu mhux qed ngħid fimtu opinjoni, issa di l-punt. mhux Le opinjoni, issa fimtu di- l-punt. di Imma ġra. ma ninsewx. U din hija fatti illi l-istaġun li għadda u ħanfakkarkom li kieku Slima ġew l-ewwel fit-tieni fażi u Florjana l-ewwel fil-tieni fażi. Sewwa naqblu li kieku flok Ħamrun li ġew fit-tieni post. Le, daħlu Birkir Kara jew Florjana fit-tieni post. Tafx ġala, sa' Il-playoff kienu jitlu il-Hibs mill-bottom 6. Għaliex bux kienu jitlu 6? Għaliex fl-ewwel fażi kienu ġabu skużawni, kienu ġabu tant punti iktar minn kulħadd li meta jtoddhom mat-tieni fażi tal-11 kienu l-iktar tim li ġab iktar punti. U allura jiġi l-każ biex nikkontradixxi dal-punt li kemm huma importanti dawk iż-żewġ punti li kieku irriskjawhom għax huma kienu ħajibqgħu bir-rispett kollu, punt li hemm u punt law, illi kollhom iktar punti biex fl-eventwalità li jiskatta dan il-regolament tista' tintażel inti bl-aktar punti fil-11 il-logħba u fil-11 il-logħba. So, noqogħdu attenti meta nitkellmu fuq dal-kampjonat. Mhux ħan nitkellem fuq il-format jiena, fuq dal-kampjonat issa, qed nerġa' ngħidilkom. Kemm interessanti illi kull punt illi meta tiġi draw, punt li f'żewġ punti u ma tkunx ħadd punt, hija vitali immens. Issa, naf li ġili ingej, nixtieq minn għandkom, inkun naf naqra analiżi mhux fit-tul, speċjalment int fil. Għax it-teams kollha li hemm fit-12. Tajjeb? Valletta, għanzi ħansaqsik mistoqsija, naħseb taħarbuli minna, ma għandi dubji. Min taħseb jirbħu lik dis-sena? Min jiġi lew? No. Ħanejdlek. Laqqa, staħt fit-tieni fażi wkoll. Ja mistoqsija diffiċli ħafna. Ħanejdlek, mhux għax titaħrab minna. Għaliex Jien staqsili fil Monsinier. jekk ma jkunx hemm jiena fl-opinjoni tiegħi, jiena fl-opinjoni tiegħi, l-iktar tim illi għandu ċans miftuħ li jieħu lik huwa l-Ħamrun. Ħanejt għal xiex imma. Għaliex bis-saħħa għandhom il-Ħamrun kapaċi jispiċċaw id-darbtejn fl-ewwel fażi. Issa ma dix fidejhom. Jekk ma tiskatta dik. Ma dix fidejhom di l-għażla, jekk il-bet jiġu draw ma jistgħux jirbħu l-ewwel żewġ fażijiet. Mela s-saħħa jispiċċallik fadal 5 logħbiet oħra. Inti qed tgħid li l-iktar ċans l għandhom għax għandhom ċans inti jiġu l-ewwel fiż-żewġ fażijiet. Iż-żewġ fażijiet l-ewwel round u t-tieni round. M'għandhomx ċans. Ija mela le. Jekk il-bet jieħdu drom qar m'għandhomx ċans il-Ħamru. Għaliex? Mela li jispiċċ. Le, l-ewwel fażi ma se tispiċċ issa. Meta tispiċċa. Le, mhux u iwa. Le, m'għandux jaqsa. Min jiġi l-ewwel wara Importanti li hawn tiġi. Le, mhux importanti. Le, mhux importanti. Le, ma jiġri xejn. Allora kif isma'. Ippermettili. Inti lek nofsija tgħidilna. Li dil-fażi hija importanti. Daqs it-tieni fażi. Iżgur li importanti. Issa waħda tgħidilna mhux importanti. Iżgur li le. Tieni ċans. Le, tieni ċans. Le, għax inti ħadd żball. Inti ħadd żball. Inti minn għalik illi l-11 il-logħba jispiċċa l-ewwel fażi. Ma ħadd żball. Mela, ħanx tlek. Mela ħanejlek kemm ma tafx it-tgħid. Ippermettili, skużani, mhux ma tafx it-tgħid. Minn għalija kien hekk. Le, mhux ma tafx. Iwa, ħanispjega jiena. Fil-fażi kull punt importanti. Issa daqqa waħda mhux importanti. Iwa, mela l-belt għandhom 22 punt. Sewa? Alla ħares, le, bil-kontra ħanejdlek, Alla ħares qatt. Ma jieħdux punt ieħor il-belt. Le, Alla ħares qatt. Le, ma jimpurtax. Mela, ħanibdew hekk.
il-fażi l-ewwel fażi jispiċċa wara li tispiċċa 16 logħba. Mela jiġi determinat minn ġi l-ewwel u t-tieni ġifieri il-ħamrun serraħ moħħok. Bil-Kirkara, Highburyans li għadhom kulħadd għandu ċans jispiċċa l-ewwel. Għax l-ewwel mhux wara 11 logħba, wara 16 logħba. Issa. Għax ħajkollu ċans. Le ma jaf. 15 il-punt. Imma issa mhux id-diffiċli min għandu ċanset li inti. Jien qed ngħid li dawn huma importanti l-punti għal min jiġi spiċċa, mhux l-ewwel u t-tieni. Għax jekk tispiċċa t-tielet post, għalhekk qed il-belt tal ħares qatt bl-iktar li għandhom punti bħal Furjana. Jispiċċaw bl-ogħla punti possibbli wara t-ewwel u t-tieni, jista' jkun li fit-tieni round meta jispiċċa kollox, dawk il-punti ħajjiswewlhom. Ma mhux għax ma jiswewx mhux qed ngħid hekk, jien li rrid nikkoreġik hija illi il-ħamrun serraħ moħħok, jiġi drom min jiġi. Il-ħamrun jekk jitilfu din-logħba u minnu u marsax loku birki. Xorta fadal 15 il-punt ieħor u mbagħad jispiċċa round u mbagħad tiddetermina min jispiċċa l-ewwel u t-tieni. Irridu niċċarawha. Il-differenza hija li issa ma jmissomx marret nar mill-ħadd mal-Mosta man-Naxxar mal-Gżira ma tarx. Issa sa jilagħbu ħamrun kontra l-Belt, kontra Bikirkara, kontra Ħef, kontra Furjana. Imma ftakru, ħanerġa' ngħidilkom għax U daw jista' jżidu. l-ewwel round ma jispiċċax wara 11 il-logħba, l-ewwel round jispiċċa wara 11 il-logħba. F'nofs jannar naħseb. Jiena kif nara. qabel. Kif nara jien. Dis-sena f'nofs jannar. Kif nara Qabba jien. nazzjonali. Ikun beda. Kif nara jien. Jiena naħseb li jekk ili ngħidhom il-bidu di. Jekk il-ħamru ħajsibu kif jibbilanċaw bejn l-lob tal-Ewropa u l-lig. Sa Diċembru għandhom l-Ewropa. Ma ħsibx li ħadd jista' jieħdulhom il-lig għax għandhom skwadra. Jidru l-aħjar tim. Rajnija. Jiena jekk tgħidli għandhom il-baranin tajbin, ngħidlek it-tlet materjali jilagħbu maħjar mill-baranin. Bonello. U ma l-qawwa tlieta. Minżuli. Umbong. U Garzija Malti wkoll. Ara kemm inbidel l-erba ħall-MVP. Garzija Malti wkoll. Ara kemm inbidel it-tim ta' Ħamrun il-bieraħ. Għax daħal imbong. Bidla kbira minn ta' kontra ħadd. Il-baranin kien hemm il-baranin li jużaw għall-Ewropa il-bieraħ daħluhom ukoll. Ġifieri kien hemm. Però jiena kien hemm. Però il-Belt jekk kif jidru l-affarijiet hemm ċans għandhom ċans jispiċċaw l-ewwel tnej f'dil fażi, l-ewwel fażi l-apertura. Daw jistgħu jgħidu isma' aħna qegħdin hemm. Assigurajna post fil-Final Four, mela f'Jannar rridu ninvestu. U il-Belt jekk jitlu fil-Final Four ħadd tkun għad ma jibsa. Għal kulħadd. Għal kulħadd. Għax huma jinvestu fin-nies iktar. Le għax. Il-fatt huwa li jekk jirbħu imqar waħda l-Ħamrun li setgħu dirbħu anke oħra fl-Ewropa għandek 400,000. 500,000 ġewwa dawk oħra. Ma naħsibx tagħmilhom differenza kien iridu jinvestu. Il-Joseph Portelli ma tagħmilux imma dejjem tagħmel għaxtejn, dejjem tgħin. Jekk jiddeċidi li jinvesti u di ħaġa oħra li ta' min jinnu ta' lil-Ħamrun biex jagħmel investiment qawwi, biex jirrepetu li jagħmlu dis-sena. Il-flus ma jilagħbux ta' biex titfal. Irridu jieħdu l-lik, dik importanti. Il-Ħamrun, jien qed ngħid, il-Ħamrun jridu jimmaneġġjaw tajjeb bejn l-Ewropa u Malta. Għax jekk ma jieħdux il-lik, ma jkunx jistgħu jirrepetu li jagħmlu. Għax inti lajt mill-Europa League u tlaqt lem, mhux tibqa' tiret intiret minn tazza. Fuq il-linja ta' Champions. Il-linja ta' Champions. Il-linja ta' Champions League. Biss innexxielhom. U dat ngħidu bl-ikbar rispett tal-biċċa xogħol kbira li għamlu Ħamrun. Ġifieri li il-Conference League saret apposta l-timijiet bħalna. Dikki. U aħna approfettajna ruħna minna, aħna tnejt il-Maltin tru Ħamrun, approfittaw ruħhom tajjeb ħafna minn dil-kompetizzjoni. Komplima Konrad. Dibqa' Nations League u Nations League. Kwati għal-għalja. Biex jagħtu ċans lilna. Ħankompli ma' Konrad x'di importanti ħafna li n-nies ikun jafuha. Għax għatta l-kollega tiegħi fuq ix-xogħol, kollegi tiegħi fuq ix-xogħol dil-ġimgħa. Il-Ħamrun, skużi, il-Conference League saret għall-unika raġuni biex tagħti ċans il-pajjiżi żgħar jipperformjaw fiha. Jaqgħu il-flus. Importanti ħafna. Ġifieri jekk xi ħadd jiġi jgħidli, jgħid mal-Ħamrun qegħdin hemm għax rappużewx logħbiet biss. Ismani, dawk huma dik hija l-linja il-patt ta' Champions mix-Champions League, ta' Champions tkun ħadd il-League, ma ta' Champions, ġifieri biex il-Ħamrun jagħmlu aħjar u ħaniġi għal dunkwe għax jien għatlek il-Ħamrun jistgħu jieħdu l-League. Jien għajek għal raġuni li l-objektiv tal-Ħamrun huwa tant kbir l-oħrajn irridu jieħdu l-lik ta' u għandhom biex jieħdu l-lik u hemm ċans li jieħdu l-lik, ġifieri mhux qed ngħid il-Ħamrun ħajjieħdu l-lik. Imma biex il-Ħamrun jagħmel aħjar milli jagħmel dal-istaġun,
irid imur fil-gruppi tal-Europa League. Biex jagħmel hekk, inut li jiġi t-tieni u t-tielet fl-Ewropa, għax aqqas biex jidħol fl-Ewropa. U tidħol fil-Champions League u tirbaħ l-ewwel round ukoll. U ngħidax. Tittaddi mill-ewwel round ukoll. Inħoss li dik hija l-verità li daw ma jridux jinsow għalfejn qegħdin hemm għax rebħu l-kampjonat. Jekk ħajfukaw fuq l-Ewropa u jitraskuraw ftit il-lig, titlef punt li hemm punt la u ġejt it-tieni, ma tistax tiġi. Ma jistax ħaġa jagħmilha. Jiena nista' nassigurak. Jiena nista' nassigurak illi l-unika disgwit u ħanajda b'responsabilità illi hemm bħalissa li huwa pożittiv id-disgwit li hemm illi rajt li sow it-technical staff qiegħed joqgħod attent fil-lig. U naf fiċ-ċert illi l-administration qed jippuxjaw kemm jistgħu l-idejat tal-coach biex il-lig jitih importanza. Ma nix qed ngħid il-lig mhux qed jitih importanza, imma l-bieraħ rajna. Il-bieraħ rajna. Ħamrun kemm jistgħu b'saħħithom. Kemm il-ħamrun huma meta jagħtu każ, meta imorru konċentrati għal dawn il-lobiet, hija iktar importanti li tagħmel tajjeb. Għaliex għax l-ewwel post biss jissodisfa il-kriterji u l-objectives tal-ħamrun. Ma għalhekk imbagħad tittoqgħod jiena ngħid li bħal Valletta se jagħmlu min kollox. Il-ħamrun għandhom għadmibs tal-ħamrun. Il-Valletta se jagħmlu min kollox biex jagħmlu huma Birkirkara, Pero Floriana jgħidu ħafna aħjar milli Slima, jekk ikun hemm il-ħibs. Ismawni. Isma' fl-aħħar imbagħad hemm eżatt. meta ġew baxra baxra. hija ma setgħu tidro. Tattikament. Setgħu ġidru. Mhux ħanoqgħod nitkellem tattikament għax il-bieraħ ikkummentajt il-logħba minn segwa l-logħba diretta semani ngħid il-bieraħ kien hemm żewġ mossi tattiċi anke bi plejer inqas illi jagħmlu sens anke l-mod ta' kif mbagħad meta l-Florjana li qed tgħid inti bdew ġejjin, ir-raġuni kienet li kienu qegħdin bi plejer iktar, imma ma kienx qiegħed f'nofs il-ground, mela allura f'nofs il-ground kienu 3 kontra 3. X'għamel? Bidel iż-żewġ laterali biex ikunu 5 kontra 3. X'għamel 4 kontra 3, skużi. X'għamel imbagħad il-coach tal-Ħamrun għala l-striker daħħal il-midfielder ċentrali, l-isem ġieni il-numru 20 għax fuq hemm kont ikkonċentrat illi huwa midfielder attakkant u hemmhekk ġib 4 kontra 4 midfielders meta ra l-Florjana bdew jippressaw bdew jerbuh fil-midfield. Hemmhekk il-coach tal-Ħamrun u hemmhekk il-bravuri nemni nħobb biex innara u nwassal il-messaġġ tattiku. Hemmhekk meta l-Ħamrun reġgħu ġew 4 kontra 4 allura bdew jiddefendu 4-4-1 u mhux 4-3-2 għax kienu qegħdin jagħmlu baqgħu il-logħba bil-brightness kwarta bdew jaslu l-Florjana traskurati fil-kaxxa. U jekk kellhom ċans ta' friki kien jidħol kien ikunu nara. Però irridu nammettu li tant kienet tattika l-logħba bej both sides illi l-Ħamrun ħarġu rebbieħa mhux biss għax il-Ħamrun huma min huma għaliex tattikament adatta s-sitwazzjonijiet il-momenti kollha anke meta kien taħt pressjoni fil-air iktar inqas il-pressjoni tattika brava tal-Florjana. Forsi ħasbu l-rebħuk minn wisq. Insemmejt li il-plejers Malti ma' Ħamrun. Jiena dil-ġimgħa kont mistieden fuq il-kampjonat ta' Vin Monsignor. U ħareġ feature intervista naħseb kienet ta' kulħadd għax għamilha Peter Kossaj il-Bonello. U laqatni ħafna il-mod kif tkellem. Għallhom jien mhux ngħidu nilagħbu tajjeb, biex noqogħdu nilagħbu tajjeb u ma nieħdu xejn, imma nilagħbu l-bandli. Fil-ground iżgħid tal-bandli. Jien nilab biex nirbaħ, jien nilab mhux biex naqgħod ċajt. U vera laqatni, drabbjat bl-ikraħ. U hekk għandu jkun. U jagħmel differenza. Naħseb il-gowler tal-Ħamrun jagħmel differenza, hemm gowlers tajbin fil-Premier. Imma jagħmel differenza fuq kollha. Jiena naħseb, pereżempju, Steve Borgi dik li ġar fil-tim tal-Belt. Meta għandi kien intervistaħ xi ħadd, għallu nidħol fl-Ewropa, għallu jien nirbaħ kollox. Dik il-mentalità trid tkun li jekk ġej draw tidħol fid-dress jgħidu indannata ġejdro. Il-numru 20 tal-Belt Kadanovic, għax jiena skużawni tal-Belt. Il-holding midfield. Għalhekk meta għamel dik is-substitution, skużawni ma semmejtx ismu l-ismijiet naqra. L-ewwel logħba tal-coach ta' Birkirkara, l-ewwel logħba li kellu. Meta wara 20 minutes ġew, ngħid xejn minn taħt ma' Slima
u keċċerom plejer. Mela, żabu drum. X'għamel? Dak kellu għażla. Jew jiddefendiet biex ma jimlowniex. Għala flok għal attakant kif jiġri normalment. Għamel bidel daħħal difensur ieħor, ħallihom tlieta quddiem u bdew jaqbżu nofs il-gram. Jilagħbu. Spiċċat il-logħba. U kellhom jirbħu bil-Kirkara. Vera. Imma dak ċans, setgħu tawhom 6 strima. Jien Setgħu tawhom 6. pereżempju- Tara kemm importanti li flow il-lobby tieħu ċans. Kemm importanti punti. Jiena u mela niftakar. titlef. Illum kemm naraw l-logħba moderna it-352. Sabiħa tara talbot. Meta konna niġu minn taħt il-ħibsa x'kien jagħmel? Jaqla defensur. 3 fuq wara u jdaħħal midfielder. X'konna niġu? 352. Ħadd ma kien isemmiha 352, kien ġaj jilagħba dak iż-żmien. Talbot kien juża ħafna niftakar li jaħfellu Tony Fil-fejn. Benzina dejjem iridu biex jażel plejer tkun twil. Il-ħibs dejjem Il-mentalità anka flant il-mentalità Però dejjem twal. kellu l-ċelli ma kienx jaqlhom. Il-352. Le, ma kien ikollu dak li jiġri. Il-352 u l-532, ovvjament kif tiddefendi u kif tattakka. Jiena bħala player kelli x-xorti li nilagħba ta' Stephen Azzopardi u jiena bħala coach fl-2005 bit-tim ta' Santa Venera, u il-players insellmilhom u jafu x'ingħid, adattajt fil-third division ta' Malta it-352 u l-532, ġifieri minu skola ta' daqsi, ġifieri konna diġà bdejna naddattawhom ta' daw il-sistemi. Dal-aħħar snin l-aħjar tim li kien jilagħab għax kellu players adattati bil-Kirkara ta' Pawlu Zammit meta rebħu decider mal-ħibs. Ħalli kellu midfield. Gary Ciberras, Paul Fenek, Rowan, l-aqwa tiegħu, Joseph Zarafa naħa u Herrera naħa l-oħra, wingbacks, il-ħin kollu eċċezzjonali. Il-weakest link fil-kampjonat. Il-weakest? Link. Weakest link. Oh, As player. Il- L-inqas team. L-inqas team. Isma' ħanejdlek, istrina ħanejdlek, it's difficult, ta' ħanejdlek għal xiex. Għaliex ejja ngħidu Sal-bira kont naħseb il-mosta. Ejja ngħidu, ma eżatt. Blajt mux il-sin. Għaliex memx, għax kull logħba. Sal-bira ħedt il-mosta jikluwa. Mela inti qed tfaħħar il-mosta kontra n-naxxar. Tlettim, qabel in-naxxar għamlu logħba kbira kontra l-Ħamrun. qed Ta' insem- werba l-istim għanna Ukoll, xarta. u għamlu logħba kbira kontra l-Ħamrun. Jiena wieħed minn dawk li nemmen li klassifika ma tibda tikdeb tikdebx. qatt. Mela ngħidlek tarxin s'issa. Imma, dik hi. Però f'dal-format Bira ma ma stax tgħid. laqtonix. Dal-format stax tgħid, dak klassifika ma tikdeb Mhux qatt. il-format. U le, ma mhux biex titla' Le, mhux il-format. Bimma kif Dan inhu. il-lig tittejt. dan il-lig. Dan il-lig. Imma Għaliex, jiena ħares law u ngħidlek sissa l-aħjar tim kien Valletta u sissa l-aqqas tim kien għaliex jekk ħaltarxin. Sallum. Jinnejt Tirbaħ mal-mosta. l-ħjar li jmorru mill-axħar sitta. Min? Naħseb Zabbar. Jiena l-unika ħaġa li naqlu Għax problemi li joħdu nara li li għandhom tilfu Tinsiex qed għandhom narhom esperienza. Tinsiex li qed għamil narhom gżira, tilfu l-konfidenza. Jizet iżidu issa. Fl-aħħar Ejja. taħt Derin Abdilla huwa tim Pratikament ħafna differenti. iktar Eżatt. Derin Abdilla huwa tar-gżira. U mal-gżira. Gżira bista. U mal-gżira titiżid. Jew titiżid. Wieħed minn daw. opinjoni qed nipprova Le, tajjeb. Tal-mulej. Le, Jiena inti tiftakar li mal-gżira issa. U kien bidlu ġiex plejers fjannar Imma mal-gżira titiżid. Jew Hibernians, jew Marsaxlok, jew Birkirkara. Ġifieri, xaħat minnhom irid ikun qiegħed Ħalli fuq- mal-ħarsin. ħalli Zabbarna rom. sekonda, kellna- Alright. Zabbarna rom li qed jagħmlu ħafna xogħol imma m'għandux min jiskurja u issa jitilfu l-konfidenza fil-logħba tagħhom. Ma li jiġu minn taħt Isma, mela biex niġu għal daw koll, u żgur li ħajjisimgħuni għax naf li il-Valletta jonqosom li tfal ġewwa. jonqosom plejer ieħor. Jekk il-Valletta jkunu bil-aqal, wise biżejjed. Jibdlu personali ħanejda, il-Jefferson. Le, ta' mux li jimbidel, ta' le, dik opinjoni tal-bużu. Isma, Ili ngħidha jiena mill-bidu, jiena qed joġobni, ngħidha. jiena jkun onest Imma joġobni. joġbok. Bħala saħħa, Isma' ġirja dak imma irid. fejn Fil-kaxxa jitħalla l-bira, Dak irid- fil-kaxxa dak irid l-bira taf importanti, xi miegħu, dak- jiddilejja l-azzjoni. Michael Mifsud. Mux hekk, Iridu. Miegħu, mhux waħdu miegħu. iridu iġibu, Jew dak it-tip ta' player. iridu Jinvestu jinvestu. L-blala li- l-istil ta' li- Lukaku, mux ta' Lukaku, ta' l-istil ta' Lukaku, tħabbat miegħu, jiftaħ u jagħmel, imma mbagħad biex jiskun. Il-Valletta ħalli nispiċċa, il-Valletta jridu jinvestu. Ma jkunx Il-Valletta jridu jinvestu fl-opinjoni u modesta tiegħi fi player li jkun dak l-attakkant ieħor mhux ma Ħafid, naqqas. l-opportunist li Li jaqa' jkun jiġi għandu opportunist, dak. li jkun għax qed nara futbol sabiħ, futbol
tajjeb. Imma jekk taraw ir-riżultati Taf- wieħed taf xejn, min nara wieħed hekk. xejn. Dak għax pragmatiku. Taf minn nara l-iktar plejer li ġalni nidej kontra Losan, Tjun. Imma dejjem issibu hemm one-on-one jaqbżek. Vera ma kienx qiegħed fil-lista. Ġifieri, dejjem tgħidu dejjem opportunist. Zen, tilla fiċ-ċans għax kien. Mbagħad ma naxxar x'għamel. Mbagħad Mbagħad ma naxxar x'għamel. Għamel gowl. Dak hu il-logħba deċiżiva fl-Ewropa u skurja tagħhom u għalihom. U l-bieraħ proset li qajjimta ma kienx qiegħed fuq il-lista. Għax turnover. U ma min kellu raġun? Min ħar raġun? Li ma kienx majjat. Il-coach. Tifhem ġifieri bil-prestazzjoni u bil-riżultat. Ngħidlek. Isma' nara l-mentalità tiegħu. Fil-bidu tal-istaġun. Inti jekk dejjaqtek ġurnalisti kontadni ħanibdaw. Għallu l-coach tal-ħamru. Inti qed li dejjaqtek. Inti missek qatt tismani sewwa. Ħalli tara xejn fuq il-coach tal-ħamrun u tal-Kurjana. Dak trabba bil-mentalità ta' Zeman. U fl-Ewropa nafu li dabu metemi taħjar minna teknikament, pero fizikament nistgħu nġibu magħhom. Dik il-mentalità ta' Zeman. Il-mentalità ta' Zeman kienet. Mela, ħanamel bla kantunieri. Ftit mbagħad għandna fuq xi nitkellmu nibdlu xorta fuq il-kampjonat. Mela, li ktibtu li intom, meta tkellimt fuq il-nazzjonal, kien hemm ħafna li qalu li prosit, tgħid bla bla bla. Però kien hemm ukoll minn tafali xi daqqa l-ewwel hemm is-soltu. Kien hemm min qalli Albert Kumbu ħansemmih biex nibqa' ma' Żwiemer Għawdex. Għadni hemm. Xorta kunna ta' tlieta nagħmel sport Għawdex, fuq Żwiemer, muturi fuq kull sport. Tajjeb barra futbol. Però jien għext 11 sena Għawdex, issa ġejt ir-Rabat. Jirrabti, anzi jiena mwilet l-Mdina, imma jirrabti pur. U I'm proud of it, I'm proud of it. Le, jiena mwilet l-Mdina sa' 9 snin. Ġoswar, Eċt l-Mdina, ġifieri, trabbejt. Però jien nħossni li jirrabti. Mdina u Rabat, għax mir-Rabat tal-Mdina jiminnaħa ta' San Giuseppe. Rabat tal-Mdina jiruru hemm. Issa, però Għawdex jiena fosterjawni 11 sena. U I'm proud li jiena Għawdex. Ħanejdlek għalfejn, sinju. Li ktibt li mur mal-Għawċin, ħanejdlek x'għandhom l-Għawdex. U jiftaħru niżiltom ħalli ma ninsihomx. Il-President ta' Malta Għawċija. Il-President ta' Champions Maltin Għawċi. L-ewwel persuna li kiteb l-istorja tal-futbol Ewropew ta' Malta, Conference League, Għawċi, Joseph Portelli. Champions tal-Amateur League ta' Malta, Victoria Hospes, Għawċin. Kap tal-Oppożizzjoni, Għawċi. 3 ministri Għawċin. U għal naqra ma kellhomx papa, ftit. Barra li hemm MEP, Thomas Bajada, Għawċi. Ġifieri, marmejtnix billi qed timmur Għawdex, tibżax. Issa rrid ngħid fuq is-supporters Beltin. Għandi statistika li talabni anka il-Claudio Grek biex nibdew noħorġuha, grazzi għall-MPL għad-dewiri, għandi sal-weekend li għadda ħanejdilkom, però supporters Beltin nixtieq li jibdu ftit il-kantalini. Fġieħ it-tfal u l-familji li qed imorru l-ground. Ma jistax ikun li għandhom l-isbaħ support jaqbiż li dmuħ, però iqfu tkellmu ħażin b'dak il-mod bil-kantalina bdejt nara tfal ta' 6-7 snin għassa tagħhom qatt ikantaw bħalkom kliem ħażin għaliex. Hemm tant għajdu b'santalina, għajdu imma b'kull rispett. Inku sabiħ l-inkejja imma mhux l-om tajjeb u kemm għandha libsa sabiħa tajjeb dak it-tip neħħuhom. Please, edukaw ruħna. Nġibu tfal magħna, qed jikbru tfal fil-ground. Tħallu, ma nagħlmuhomx dak it-tip ta' kant, jekk jogħġobkom. Bla sekk irid ngħid, insertaw tnejn hawnhekk, però di kienet lesta miktuba qabel kienu ġejjin huma. Kemm hu għall-livell ħafna kont nara jien fuq Facebook snin, waħda fuq liħu ġieli gergertien, il-kummentaturi u l-opinjonisti waqt il-partiti. Illum qed nara kważi l-lobit kollha jtuhom kemm hu għall-livell tal-kummentaturi Maltin. Ġifieri għax il-ħażin konna ngħidu fuqhom, it-tajjeb ħadd ma jgħid kemm hu bravu dak kemm hu tajjeb dak, anke l-kummenti
tekniċi, insertaw għaw tnejn hawnhekk għal kommenti tekniċi. It-tnej joġbuni immens, tnej stili differenti, pero tnej joġbuni. Issa, importanti din l-istatistika. Mela, sal-ewwel 10 partiti, sal-ewwel 9 partiti, skużawni. Minn għalija ta' 9 jien. Imma jien tal-9 tawni, tal-biraħ ma tawlix. L-istatistika tal-biraħ ma tawlix. Mela, l-iktar nies li ġabu nies il-ground, tajjeb, f'9 partiti, Valletta, 9,829 partitarju, f'9 robiet. Wara jom il-Ħamrun, 6,180, 3,000 inqas mill-Valletta, Ħamrun. Bil-Kirkara, in-nofs tal-Ħamrun, 3,106. Floriana, Hibernians, 2,586. Floriana kważi indaqs mal-ħibs, 2,567. Slima, 1,267. Masaxlok, 773. Tarxien, 751. Naxxar, 566. Gżira, 522. U Mosta, pajjiż bħal dak ħasra għandu waħda mill-ikbar nies u biss itellu nies 372 f'9 robiet. Jiġifieri qed titkellem taf kemm ikollhom għandi hawn 63, 38, 35 kull partita daw. 28, 33, 22, 26, 42, 85. Daw kollha il-Mosta. Issa, il-Valletta barra li jġibu huma ara daqsxejn. Mela Valletta fl-ewwel logħba bil-Kirkara li labu magħhom kienet kontra bil-Kirkara ġabu l-ikbar numru ta' nies 890. Ġifieri għax ma Valletta bqija dejjem kienu għax bil-Kirkara dis-sena tal-biki wkoll. 156, 284, 200, 320, 416, 300, ġabu 889 għax kontra l-belt. U di importanti. Il-Valletta ma' Ħamrun it-tieni logħba kellhom 1276. Ħamrun hemmhekk għaddewhom bi 300, 1517. Ġifieri Ħamrun Valletta, Ħamrun ġabu iżjed nies minn Valletta. Il-Valletta l-iktar logħba li tellgħu nies għal logħba waħda kontra Floriana, 1840. U Floriana wkoll tellgħu l-iktar numru ta' nies kontra Valletta, 866 xorta n-nofs tal-Valletta. Il-Slima Wanderers li wkoll kellhom ftit 169, 159, 47, 119, l-iktar li tellgħu nies kontra Valletta 252. U Hibernians ukoll kellhom 270, 300, 190, 140, l-iktar li tellgħu nies kontra Valletta 742. Fi Valletta mhux tal-li tellgħu in-nies huma, u hawnhekk nistgħu nidħlu flimkien, mhux tal-li tellgħu in-nies huma, tal-li mira b'kontrihom l-iktar li tella nies biex jisfidhom. Ara kemm jiswequ dili qed inti kien hemm Valletta nqisin is-sena l-oħra. Eżatt. Jiena. Għax mhux kemm iġibu, kemm jitellgħu nies kontrihom. Jiena il-figuri li semmejt. Daw ġifieri uffiċjali barra l-VIPs daw, Mhix diffiċli, dawk li daħlu mill-ticket but. Mit-ticket but li ħalsu daw. Daw kollha li ħalsu. Jiena meta nara dal-figuri, ma narix diffiċli. Li kull klabb jagħmel effett biex jirdupju. Mhux. Ejwa, le, mhux it-tot ta' komitati. Le, mhux qed ngħid il-klabb għandu tort. Le, ġifieri għandna ngħidu, għandu jirdupjawhom, ġifieri kull persuna mar il-ground jieħu toħod pika, jibqgħu il-beq għaliex dejjem għaddew. Suġġeriment li nagħmel u s'issa ħadd ma taf każ li nġibuhom home away. Mela logħba it-tickets fidej il-belt u jorganizzaw il-ground il-belt bit-spettaklu bil-mużika ta' qabel kollox. U t-tieni round ħajlab kontra l-Furjana. Għax hemm daħlet il-pika jekk il-belt fl-ewwel fażi ġabu il-dal-kantant u għamlu show u għamlu parti qabel. Jien irid nipprova nelibhom. U hemmhekk daħħalt pika pożittiva oħra. Mhux pika Good idea. Li jiġu home away. Mela logħba home u logħba away. Logħba home u logħba away. Mux memx għafet tkun fil-ground tijak, il-ħibs jistu għamlu għal-ħamrum, per eżempju. Ma dak ħibs ħamrum biss jistamlu. ħajlabu ta' għali. Darba labba mal-Furjana wahda labtaħu. U t-tini round jew t-tini fazi labta għaj. U l-Furjana jihdu xsib l-inkargu li jorganizzaw il-support, jorganizzaw il-biljetti, jorganizzaw l-entertainment.
u daħħal pika pożittiva oħra biex tiġbed. Għax diġa għalunna, xorta konna l-ħin taħna. Kienu għet jiddiskutu nar is-sibt u koll. Jiena l-fetat ta' Joseph Muscat u Winston Muscat, coach. Dwar naħseb inti ġiri ta' għajjim ta' wkoll fuq replay u fuq fej kont mistieden li il-PS Maltin mhux jsibu postom anke jekk tara t-tim tal-ġimgħa id-difensuri jkunu l-Maltin. Mela attakkanti m'għandniex. X'għandu jsir? Taħt diskussjoni Naf, tibżax naġgħu nagħmluha. Però importanti għax kellu idea sew Joseph sew inti għarf bdejta inti li hemm mod kif il-plejers Maltin għax daqqet jintfew jibdew ikunu tajbin u jispiċċaw jieqfu. Kombinazzjoni kont qed nitkellem ma' persuna. U jiena kont fuq ta' Andvin ma sewet lu Winston Muscat qajjima. Le, ma fil-fatt kontent. Fil-fatt Winston Muscat, però Winston Muscat komplija fuq age group differenti, Winston, però jiena. Under 19 għandu. Le, Under 21. Under 10s. Under 10s. Ta' Winston Muscat tagħmel sens għaliex iktar qed tara il-bot. Però ħaffef issa. Qed tara aktar il-bot. Però di li ġara fl-istess ġurnata kont fil-VIP qed nitkellem ma' ċertu nies u konna qegħdin nitkellmu fuqha. Mbagħad samt it-triq hemm ġejtem u l-ewwel ħaġa li qed Joseph Muscat lilek u l-Winston qedtilhom ismettilhom jiena fl-opinjoni tiegħi kont qed nitkellem dis insomma biex naġġel qed nagħmel illi għandna bżonn illi l-ewwel nies tiftaħ is-suq miftuħ illi Konrad jiena u rridu nagħmlu 6 snin biex niftehmu fuqha u nifhmu. Għaliex tiftaħ is-suq għal għal-barranin, għax ma tistax tagħmilha. Però il-Maltin titlaqhom. Tiżgur. Titlaqhom żgur. Titlaqhom tieħu kumpens, ħanispiċċa, mhux ħandum. Tieħu kumpens, ovvjament tillonja il-klabb li f'dal-każ ikun l-MFA fl-opinjoni tiegħi joint mal-sussidju tal-klabb tal-gvern fl-opinjoni tiegħi illi tagħmel team tal-Under 21s li kompeti fil-Premier League u team tal-Under 19s li kompeti fil-Challenge League. Dan jkun test illi għandek il-players dejjem qed jilagħbu fl-ogħla livell għaliex jiena ġib professionals kif kienu t-tim nazzjonali Malti. Għaliex jiena ġibt eżempju Lucas Caruana. 5 snin ilu Lucas Caruana ħansemmi lilu għax wieħed mill-iktar popolari illum li mhux qed jilgħab ħafna mal-ħibs. 5 snin ilu kien qed jilgħab fil-pitch kordin kontra Guler tal-Real Madrid u Yildiz tal-Juventus semmejtomkom. Dawn labu kontra xulxin. Illum qegħdin fejn qegħdin u Lucas Caruana qed jilgħab 20 min. Dakinhar stess għax Lucas qalli wara xilħadd semmejta fil-programm jiena fl-argument. Dakinhar Lucas kien hemm l-scouts hawnhekk, kien hawn l-scouts u ntażel għal mar-Roma. Dakinhar Lucas ma kontx nafa, imma meta ħriġta jiena insomma kellimni u qalli. Li kieku Lucas nitfaw, alright, mar fejn mar u reġa' ġilura. Qed nitsemmi Lucas nerġa' ngħid. Eżempju. Qed nagħti eżempju. Għaliex ta' 2005, importanti dik kienet tal-2005. Li kieku dawn il-players kellhom garanzija mhux li labu bil-fors, garanzija ta' skwadra illi ħajkunu parteċipi ħafna fl-ogħla diviżjoni, min jaf fejn naslu fihom? Jiena naħseb sirna pajjiż li qed innaqsu l-abtit tas sagrifiċċju u morru għal quick fixes. U di tal-barranin qed issir anke man-nazzjonali. Timorru quick fixes. Jiena ftit snin ilu kon meeting kien hawn ta' daw li jieħdu il-kumitat li juħseb il-grassroots mal-pajjiżi tal-Ewropa u kellna meeting l-MFPA miegħu u da beda l-meeting għalek tistgħu tuni l-opinjoni tagħkom fuq il-futbol Malti. U jiena għatlu aħna qed inqaċtu s-siġar kollha. Imma mbagħad wara ngergu li m'għandniex frott. U dar fuq ir-rappreżentant tal-MFA li kien ħdeħ. Kellimnija di. Speċi da x'inhu jgħid, għallu eżatt dak qed jiġri. U di qed tiġri f'affarijiet oħra. Bl-istess eżempju nżomm, imma l-eżempju fir-realtà. Qed innaqsu l-bdiewa għax qed inġibu l-frott minn barra. Eżatt. Issa, sagrifiċċju. Maw l-ebda president Malta u ftit li qed jibni heritage li meta telaqgħu ħalli klabb iktar b'saħħtu. Ligo qed tmexxihom il-klabs.
U dik hija ħażin. Jew jemnu iktar f'saħħtu ma jkollux dejn, mhix dik. Le. Mhix Li jint, Biex ikun. ħanejlek, ħansemmilek ftit nies, naħseb ir-rabat kelkom wieħed, jiena nsemmilek għallek fil-uroni għattart. Il-fava ta' Sliema. Dawk kienu jotu ħseb in-nursery biex 10 snin wara, ħadd ma jkun jaf minnu Roni. ħadd ma jkun jaf minnu Joseph Fava, imma lestilhom tim li jibbaħ il-kampjonat. Illum U hekk kienet? ħadd mu lest kienet? jagħmel llum dik. Illum mhux lest jagħmel. Araxtella Ġużi Fafa, n-nies ta' Sliema. Semmi lejti sa ħamru, min tellaħħom dak? Roni Attart. Naħseb Roni jibqa' Attart. Semmi li wieħed sejna naħseb għax trabba magħhom għandi l-ħija viċin tagħhom jiddedikajtu għan-nursery iktar li għal-kbar. Però ftit hawn minnhom li lesti jissagrifikaw ħajjithom biex 15-il sena wara it-tim tar-raħal jew it-tim li qed magħhom ikollu tim li jisterbaħ kampjonat. Nisma' kien hemm il-Grillu. Ara, il-Grillo, Michael De Giorgio, Alex Azzopardi, Konrad. Gejtu u Leo, it-Tivoli, Stefan. Konrad, nisma' dal-argument. Noel Fenek. Nisma dal-argument, naqbel 110%, tant naqbel 110% li nemmen fil-filosofija li qed insemmi jiena u għandna bżonn mhix minn għada, jista' jkun mhix innoħroġ minn hawn jew mill-biera, proset. Nibdew natwaw xi ħaġa fuq din il-biċċa tax-xogħol. Ġobtuni u nagħmlu ieħor, ta' anka tnejn. La, ġetlek jiftaħ tissa mux Pandora zbut. Imma dit fajt naqra aperittiv. Sendum il-gbar ftaħ. Thank you ħafna. Thank you inti tal-istadina. Stil differenti ma jfissir se jibqa' serek, però qegħdin naħdmu biex jibda jsir live. U kikun live jista' jsiru telefonat. Ma nafx. Just qed noħlom jien ukoll. Bħal moħlom Joseph Portelli nnexxielu. Forsi ħolma tiegħed innexxieli. Ciao, narakom nall-erba' issa fis-7. Thank you.